Semmilkom il-kumplament ta' serata tajba li kulħadd nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm 903. U propju l-lum ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar il-kontabilità u anki l-allegat korruzzjoni. Fil-fatt il-bieraħ u l-lum kienu ddominati minn aħbar tal-ġurnal Malta Today fejn fost affarijiet oħra kienu żvelati kummissjonijiet li tħallsu għal żejt mixtri mill-Lena Malta u li kienu qegħdin jiġu depożitati regolarment f'kont bankarju Zvizzeru rintraċċabbli fuq isem Frank Sammut li kien membru tal-Kumitat ta' Procurement tal-Lena Malta. Kumpanija Olandiża bl-isem ta' Trafigura li tispeċjalizza fil-bejħ taż-żejt lil-Lena Malta kienet qed tiddepożita b'mod regolari ammonti f'dan il-kont bankarju Zvizzeru. Il-kumpanija beneficjarja ta' dawn id-depożiti, magħrufa bħala Energy and Environment Consultants Limited, kienet tappartjeni lil-Frank Sammut. Il-Malta Today fost affarijiet oħra qalet li l-pagamenti minn Trafigura lin-nomini company ta' Frank Sammut tagħmel referenza speċifika għan-numru tal-kuntratt tal-Lena Malta għax-xiri taż-żejt u l-kummissjoni li ngħatat ġiet riferuta wkoll bħala konsulenza. Frank Sammut kien membru tal-Kumitat ta' Procurement għax-xiri taż-żejt li twaqqaf mill-Ministru Austin Gatt u Sammut kien ukoll appuntat bħala kap eżekuttiv tal-Mediterranean Offshore Bankering Company l-MOBC. Ta' kull sena l-Lena Malta tixtri madwar 360 miljon euro f'żejt, jiġifieri madwar miljon euro f'żejt kuljum, u Sammut kien qed jieħu kummissjoni ta' madwar 1% tax-xiri totali taż-żejt mill-Lena Malta li ammonta għal madwar 4.3 miljun dollaru kull tlieta jew erba' ġimgħat. Tajnikom dan il-background l-sfond ta' din l-istorja għal dawk li forsi ma segwewx id-dettalji propju fl-aħħar jumejn ma biex intukom ukoll idea dwar xiex qegħdin nitkellmu llum u dwar il-gravità ta' dan il-każ meta jkollok persuna ikun qed jieħu kummissjonijiet marbuta max-xiri taż-żejt minn korporazzjoni pubblika bħalmi Lena Malta. Intom ukoll tistgħu tikkummentaw, tistgħu tidħlu fid-diskussjoni, fakrukom fil-Facebook page tagħna www.facebook.com/903on1. L-opinjoni tagħkom tinteressana u d-diskussjoni fuq il-Facebook tkompli wkoll. U flimkien miegħi biex niddiskutu dan is-suġġett nilqa' liż-żewġ mistiedna li għandna magħna l-lejla nilqa' miegħi lid-Dr. José Herrera li huwa kelliem ewlieni tal-Partit Laburista għall-Ġustizzja u lil Joe Mizzi kelliem ewlieni Laburista għall-Enerġija u r-Riżorsi. José, ħanibda daqsxejn minnek l-ewwel grazzi li qegħdin miegħi hawnhekk. Din l-istorja xxukjat lil-ħafna nies il-bieraħ baqgħet tiddomina wkoll illum. X'kienet l-ewwel reazzjoni tiegħek meta qrajtha? L-għonet għalkemm kont ix-xukjat ma kont sorpriż. U nispjega għaliex, għaliex hemm wisq suspett u hemm wisq imqiegħed għall-fatt illi l-Gvern webess rasu illi ma jiridx illi jkollna power station li tiffunzjona bil-gas. Kien hemm okkażjonijiet fejn lill-Gvern ġietu din l-opportunità. Senior manager illi kien jaħdem għal-Lena Malta, ċertu Emmanuel Mallia, spiega kif kien hemm żmien meta anke Taljani kienu lesti jagħmlulna pipelines, però il-Ministru Gatt jew il-Ministru konċernat dejjem irrifjuta. Kien hemm policy meħuda mill-Lena Malta way back fil-2006 illi kienet qalet iddikjarat b'mod inekwivoku illi mhux aktar viabli illi jkollok il-makkinarju li jaħdem heavy fuel. U fil-fatt fil-2007 kienet diġà sejħet kważi talba biex jkun hemm nies interessati biex jibidlu l-infrastruttura ta' Lena Malta biex tkun tista' taħdem bil-gas. U ma żdaqqa waħda fit-3 ta' April 2009 il-Kumitat Ġenerali tal-Għażla qabad u għażel il-BWSC biex nagħmlu apparat li jaħdem il-heavy fuel oil. Kienet biddinna anke liġijiet tal-ambjent permezz ta' legal notice, niftakar kien għadda legal notice fi żmien il-ferjat tal-8, fil ma stajniex għana kważi kullu nafu li bidlet il-legal notice, u f'daqqa waħda billi qed jgħidu ħaġa, u f'daqqa waħda qed jgħidu ħaġa oħra, u allura kellek dan il-kambjament kollu. Apparti ta' kollu, kellek ukoll investigazzjoni kondotta mill-Awditur Ġenerali. Din l-investigazzjoni ġiet ċpunata prinċipalment jingħid jien minħabba żewġ fatturi. One, il-mod misterjuż kif bidlet il-policy, però aktar u aktar meta ġi skopert illi
Joseph Mizzi, mux siħbi għonek, ma Joseph Mizzi, illi kien involut mal-Ena Malta qabel, viċin ħafna l-gvern, l-amministrazzjoni prezenti, spiċċa ħa kummissjoni ta' 4 miljon euro, ġvidan għandek persona illi biex aħna tajna l-kontrat lil Soċjetà BWS. Mhux l-ewwel każ ta' kummissjonijiet involuta fihom l-Ena Malta. Mhux hekk, u dan ħa kummissjoni ta' 4 miljuni, hemm ukoll suspett mhux kif jiġri s-soltu l-ammont dovut l-azjenda barranija li supplixxiet l-apparat il-ġdid il-power station, l-istensjoni power station, tazzet kważi kollox qabel ma spiċċa l-proġett. Kien hemm ir-reluttanza persistenti tal-gvern li jikkonċedi dibattitu fuq dan is-suġġett, jiġri kellek ħafna immajiet, kellek ħafna riservi anki maħuda mill-Awditur Ġenerali, u allura kien hemm suspett qawwi. Suspett li dam jippersisti snin. Daqa waħda, skoprejna wkoll illi fil-heavy fuel fid-diesel hemm x'taqla. Forsi m'hemmx taqla jekk inti tagħmlu bil-gas għax għandek 1%. Jiena kalkulajt illi jekk inti qed tonfoq 350-360 miljun euro fis-sena biex tixtri dan il-fuel, inti tista' tikkalkula x'arax kummissjoni hemm fuqhom. Hemm fuqhom, jiġifieri fuq medda ta' ftit snin tilgħu erixin tal-miljuni. U ma tfaċċa mod misterjus dan il-persuna Frank Zammut li b'kumpanija tiegħu li jisimha Environment Consultancy Limited. Hemm din is-soċjetà Alla jbierek l-Ena Malta staff li din is-soċjetà li qed tiġi ġestita minn Frank Zammut qed tieħu dal-commission kollu dan Frank Zammut kif spjegajt fil-bidu inti kien diġà involut fl-MOBC, kien involut fil-kumitat tal-procurement għal-heavy fuel, u daqqa waħda dan l-istess persuna l-ajbirek qed jirċievi dawn il-miljuni ta' euro. Kummissjonijietu. Jena naħseb suspett jgħidlek li jista' jkun ukoll u affront għall-nisoħrajn. Però kif qatlek qabel, dispeċut, preokkupat, però żgur minn is-sorpriż. Joe, inti kemm il-darba tkellimt dwar l-Ena Malta, ilek snin twal niftakrek dejjem issemmi daqqa każ u daqqa ieħor dwar l-Ena Malta. Però kont qed tistenna xi ħaġa ta' dan it-tip? Żgur kont qed nistenna. Fil-fatt tagħmel referenza mhux darba, fil-fatt milux qed li hemm rieħa tinte fejn jidħol ix-xiri taż-żejt u kemm il-darba tlabt fil-Parlament biex jiġi spjegat kif qed isir ix-xiri taż-żejt. Ma kont sorpriż, naħseb l-inqas wieħed li kien sorpriż huwa jien. Għax kont qed nisma' u jaslu li informazzjoni bħal pereżempju isma' aħna qed nofru prezz taż-żejt irħas milli qed tixtri l-Ena Malta. U ma nistux nippenetraw, kien ikolli dawn l-ilmenti. Ovvjament jiena kif nagħmel is-soltu. Ta' kumpaniji li jkunu jridu jbiegħu żejt. Iva, kienu jiġru li dawn l-ilmenti u jiena taf li jiena noqgħod kwiet, ninvestiga u nara l-affarijiet, mhux faċli tasal, imma kont konvint. Kont konvinti li jiġbjek nara ċertu affarijiet li qed ikunu verità. U għalhekk kont imbagħad jiena nagħmel fil-Parlament nitkellem ċar u ngħid li isma li għandu jispjega l-gvern għandu jkun trasparenti fil-Parlament, għax wara kollox il-Parlament huwa l-istituzzjoni tal-pajjiż, u hemmhekk għandna d-dover tagħna niskrutinjaw, imma l-gvern dejjem għad lura u qatt ma ta' ċans li jiġi skrutinjat dal-affarijiet jifri fir-realtà. Minu responsabli? Responsabli, il-politiku huwa responsabli, għax ma tax iċ-ċans li jiġi skrutinjaw. Meta jekk jiena għandi reputazzjoni mhux għax jien, ma kulħadd jaf, illi jiena meta ngħid xi ħaġa u ngħid li żgur, jaf li nkun żgur għax jiena nkun rajt dokumenti kun rajt affarijiet. Ma meta qed ngħid hemm suspetti serji, ikun jaf ukoll li mhux qed ngħidhom fl-arja jien, imma meta jridu jagħtu każ dak li ngħid jiena x'jaqbilhom. U jgħidu ħne batu l-pulizija. Meta ma billom ximma ma jgħamlu xej. Fi jina għaddejt minn din l-esperienza naf xinu jġri, fi naf xinu jġri sof daqsam. Pero il-kwistjoni uħra jgħi, għambat meta tkun hemm ċertu deċiżjonijiet u ċertu statements, bħal per eżempju, illi aħna sibna, illi esportajna żejt, iktar mill-importajna, di xi ħaġa stramba. Imma għal dal-pajjiż u sumu jtiġri xejn. Daw jispjegaw ħafna affarijiet ukoll. Jispjegaw affarijiet ukoll anke per eżempju, meta jiġi jġibu żejt, importaw żejt bil-bastimenti, kif minn flok jidħol dal-bastiment biex joħod iż-żejt, ħallu bastiment joħol jidħol qablu ġiri, u ħallu jistenna meta dak qed jiswa l-eluf ta' eluf ta' li kunet jistenna barra,
xajif li xaħġa, għaxet jistena bala biex ikun emilu fiktar, ma nafsib li jisru għaxe jidaw. Jena għaxe. Jidru ħafna fil-fil. Is-sens komuni għed jek inti għandek l-interess ta' pajizek, jek ta' metħok minn iktar aħjar. Ma li xed idu, ma li xed idu mnafe. U daw, għajimtom daw s-suspettijiet, għajimtom għaxkien, ġibdit li attenzjoni, xed jġri u kemet jiswa. Imma, nid-dispieċini ngħid, jiena għalhekk iddiskustat, iflax ma teħdux passi minn kien responsabbli politiku biex jara dawn l-affarijiet u neġa ngħid. Jiena mhux ngħid li din hija xi ħaġa tal-mistier, jiena ngħid li isma' naħseb li qudiem se nisimgħu ħafna affarijiet li ma tantx huma pjaċevoli mill-esperjenza li għandi jien, mill-informazzjoni li jiena kont niggatelja fuq dawn l-affarijiet naħseb li għandna problemi kbar. Illum wara nofsinhar il-Partit Laburista għamel konferenza tal-aħbarijiet dwar dan is-suġġett fejn fost l-oħrajn spjega wkoll il-pożizzjoni tiegħu. Krista Karwana tina dettalji f'dan is-servizz u mbagħad eżatt wara tkompli d-diskussjoni. Il-Partit Laburista qiegħed jistenna li l-Ministru Ostingat jiġi investigat b'rabta mal-iskandlu dwar ix-xiri taż-żejt li kien żvelat il-bieraħ mill-Gazzetta Malta Today on Sunday. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata minn Evarist Bartolo u l-avukat Manuel Malija. Manuel Malija qal li d-dettalji li żvela l-bieraħ il-ġurnal huma importanti ħafna l-Partit Laburista għax dan il-partit irid jassigura li meta jinxtara xi ħaġa bħalma huwa żejt, prodott li qed jitħallas minn flus il-poplu, il-proċess tax-xiri għandu jkun wieħed trasparenti u li jassigura li xejn ma jsir b'mod illegali. L-avukat Mallija għajjem domandi dwar il-kummissjoni li tħallset lil Frank Sammut e kif indikat fil-dokumenti li publika l-bieraħ il-ġurnal Malta Today. Zitt jgħid li quddiem dawn il-fatti, il-Partit Laburista jistenna li minnu responsabbli mix-xiri taż-żejt għandu jkollu l-kriterji li jara li ż-żejt li qed jinxtara bl-aħjar prezz u li ma tingħata l-ebda kummissjoni kif ġara f'dan il-każ. Manuel Mallija sosna li dan il-każ għandu jiġi investigat malajr kemm jista' jkun. Fil-waqt li qal li jekk il-pulizija tara li hemm is-suspetti, din għandha tibda tinvestiga minnu fih għax il-poteri tagħha huma ferm akbar mill-poteri li għandu l-Awditur Ġenerali. Kompla jgħid li l-Partit Laburista jinsab ikkonċernat għax f'dan il-każ hemm involuti flus il-poplu li ma' flus iridu jiġu mmaniġjati b'mod tajjeb u jekk hemm il-darba jinstab li ġew immaniġjati b'mod ħażin dawn għandhom jerġgħu jingħataw lura. Minnaħa tiegħu Evarist Bartolo staqsa lill-Prim Ministru jekk hux minnu li sar jaf l-ewwel darba b'dan il-każ mir-rapport li kien ippubblikat il-bieraħ mill-ġurnal Malta Today. Bartolo qal li l-Oppożizzjoni kienet ilha ħafna tiġbed l-attenzjoni tal-Gvern biex jiċċara l-mod li bih qiegħed jinxtara ż-żejt f'pajjiżna. Kompla jgħid li saħansitra l-Oppożizzjoni kienet talbet biex il-Kumitat li jixtri ż-żejt jibda jibgħat rapporti dwar il-ħidma tiegħu lill-Parlament, iżda din it-talba kienet ġiet miċħuda. Mistoqsi dwar il-fatt li Frank Sammut kien riżenja fl-2004, Evarist Bartolo qal li dan xorta waħda ma jbiddel xejn e kif wara riżenja tiegħu il-mod li bih jinxtara ż-żejt baqa' ma nbidilx u dan ifisser li s-sistema ta' kif qiegħed jinxtara għadha waħda miftuħa l-abbuż. Bartolo fakkar kif xi snin ilu Frank Portelli fi żmien meta kien President tal-Partit Nazzjonalista kien saħansitra l-lega li kien hemm nies f'Enem Malta li kienu saru sinjuri minn fuq ċerti kuntratti. Iżda minkejja li kien għamel din l-allegazzjoni serja, il-Ministru Ostingat baqa' qatt ma investiga. Evarist Bartolo saħaq li quddiem din is-sitwazzjoni joħroġ bl-aktar mod ċar li l-affarijiet mhux qed isiru bis-serjetà iżda huma vvizzjati u għalhekk hemm bżonn tibdil strutturali sħiħ sabiex tiddaħħal aktar trasparenza fil-mod kif isiru l-affarijiet. Bartolo temm jgħid li dwar dan il-każ hemm responsabilità politika li trid tinġar mill-Ministru Ostingat u anke mill-Prim Ministru innifsu. Hemmhekk segwejna xi punti ewlenin li ħarġu mill-konferenza tal-aħbarijiet li għamel il-Partit Laburista illum wara nofsinhar. Ħose, hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq flus il-poplu. U jiena nassumi li meta jkun hemm flus pubbliċi għandu jkun hemm trasparenza fil-proċess kollu kemm hu. Xi jfisser iżda l-fatt li jkollok persuna li qed jieħu kummissjonijiet b'mod regolari u ħadd ma jinduna. Dan hija nuqqas serju, nuqqas serju ħafna, u meta wieħed jenalizza ftit l-istorja, jinduna li sa mill-2005, meta suppost l-Enem Malta kien qed tiddiskuti internament li hemm bżonn li jkollna sistema li taħdem il-gass, kellek lil Mizzi illi qed jikkomunika mal-kumpanija Lenkhorn u qed jgħidilhom isma' diħa tkun diffiċli għalina biex
namlu għom mil-ħebe fiwil għalix donna l-politika tal-gvern issa qiegħda favur l-ambjent. Allora jkolli bżonn nikkomunika aktar konnessjonijiet politiċi ma' nies f'aktar poter. Dik hija email inkriminanti ħafna. Li hemm aktar inkriminanti u skandlu li meta mbagħad jibda jinvestiga l-awditur u l-awditur kif qal Manuel Mallia m'għandux il-poter għandu l-kummissarju ma jistax jorna l-arrest, meta prova l-awditur jinvestiga ċertu allegazzjonijiet li saru mal-Enel Malta, aġenzija tal-gvern u l-awditur ġenerali l-watchdog tal-gvern, ma saf lebda kooperazzjoni mill-Enel Malta. Alla jbejrek il-persuna indikata kienet ħasret li jmejn skolla, insiet, ma kooperat ċej, ġifir kellek nuqqas ta' kooperazzjoni. Apparti nuqqas ta' kooperazzjoni, kellek ċertu emails inkriminanti. Issa, il-Parlament jgħat hemmhekk l-ewwel u qabel kollox sabiex jiskrutinja n-nefqa pubblika. Jgħat hemmhekk biex għaddi liġijiet, jgħat hemmhekk biex jiskrutinja l-amministrazzjoni b'mod ġenerali, jgħat hemmhekk biex jipproponi. Però bażikament mod ewlieni il-Parlament jgħat hemmhekk biex jiskrutinja n-nefqa pubblika. U allura hija ħaġa tal-ħaġeb kif Joe Mizzi pereżempju kien persistentement jissaqsi għal ċertu informazzjoni fuq ċertu kontratti kif qed jinstalla żejt u mhux qed jinstalla żejt u l-gvern persistentement u ekku kien jirrifjuta li jagħti l-informazzjoni. L-informazzjoni qatt ma nagħtux. Diligenti kien jitlob il-kelli mawlin tagħna. Niftakar Joe Mizzi ħamba u jipprova jitkixxef ċertu informazzjoni u le. Ġifieri din hija oltraġġ lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ġifier il-Parlament qiegħed hemmhekk biex jiskrutinja. Qiegħed hemmhekk mod ewlieni biex jiskrutinja n-nefqa pubblika u stansiru nafu li Alla jbierek l-Enel Malta qed hemm dan l-arranġament ġifieri Alla jbierek suppost għandna nemmnu aħna li hemm persuna illi kienet viċin ħafna l-Enel Malta, kienet viċin ħafna l-gvern għaliex kienet qiegħda f'kumitat tal-bankering, kienet f'kumitat tal-procurement, taż-żjud, eċetera, eċetera. Din għandha ta' parsi consultancy firm. Żejt qed jinstara minn tramite ditta Olandiża Trafigura. U Alla jbierek din l-aġenzija minn ma nafu xejn aħna qed tħallas commission ta' 1% f'dan il-kont ġewwa l-Iżvizzera ta' kumpanija reġistrata ġewwa Ġibilterra. U Alla jbierek dan il-kont dejjem jiżdied jiżdied pagamenti persistenti. U rridu nemmnu aħna li Alla jbierek ħadd ma jaf li hemm dan l-arranġament. Jekk ħadd ma jaf, hemm kontabilità politika kbira għaliex wieħed jippretendi li il-Ministru responsabbli missu kien jaf. U jekk kienu jafu biha din, għax imbagħad tibda tgħid għaliex daqqa waħda wieħed ċertu ministru tneħħilu dan il-portafol għadda lejn persuna oħra, il-persuna indikata żammut biċċa rriżenja għaw tneħħa minn ċertu karigi, ħafna manoeuvring, ħafna silenzju, l-arranġamenti, pa kif inhu hemm suspetti kbar u jaħna tallimna illi il-kontabilità politika ma tfissirx bil-fors u neċessarjament illi il-Ministru jrid ikun konvolt mod dirett, dik hija kontabilità legali. Xfi jekk inti tkun responsabbli direttament hemm il-proċeduri kriminali, mhux qed ngħid li m'hemmx taf dal-każ. Imma impessima ipotezi, fl-għar ipotezi, kontabilità politika żgur li hemm jekk qed jiġru affarijiet seri fid-dekasteru tiegħi, seri mhux merijiet, seri, mod persistenti. U ta' din il-portata, il-Ministru responsabbli. Xorta jgħu responsabbli. Jirfa l-kontabilità politika. Jena, niskanta, jena il-kontabilità politika f'dal pajjiż ma teżistix, tant ma teżistix, illi jien stess f'kumitat li qiegħed membru fih li l-intenzjoni tiegħu huwa rikodifikazzjoni tal-liġi tagħna, iddeċidejna illi niddedikaw tliet snin u nofs biex nindraftjaw kodiċi ta' kodiċi amministrattiv li fih 13 klawsula li fih aħna qed nipproponu model għal governanza aħjar jgħat online. U fost daw l-affarijiet hemm kapitlu sħiħ illi jitratta fuq il-kontabilità kollettiva tal-gvern u fuq il-responsabilità personali tal-Ministru. U għadna x-rimedja għandu jkun hemm għaliex għalkemm qabel wieħed kien jippreżumiha di l-kontabilità kienet taken for granted għax nimxu fuq is-sistema Ingliż aħna, f'Malta din il-kontabilità spiċċat. Jekk ikun hemm xi skandlu jirriżenja
Il-manager jirriżenja d-direttur, jirriżenja forse il-chief executive, pero il-politiku, il-li suppost jirfa il-kontabilita politika, ma jirfaqat. Ġifiri, għonek kena mismanagement totali u għasta trasparenza totali. Dawn ħames snin kienu champion dan l-affarijiet. U spiċċa l-istess affarijiet. Bdejna din il-nuqqasta trasparenza fil-bidu ta' din l-leġislatura. U s-saba ħames s-ġemgħat oħra, u s-sa nispiċċaw ukoll. Beżempju, ieħor ta' nuqqas skjaċċanti ta' trasparenza. Ġew, dawn il-kummissjonijiet ittieħdu fl-istess żmien li ħafna nies biex ma ngħidx kulħadd ma setgħux jifhmu kif il-gvern kellu politika li mur għall-gass biex jiġġenera l-elettriku f'daqgħa waħda inbidel kollox u mar għal heavy fuel oil. U allura l-mistoqsija tiġi awtomatika. Hemm konnessjoni bejn iż-żewġ affarijiet? Fimni jidher xalli hemm konnessjoni u ngħid għaliex iktar u iktar ngħid għaliex jiena. Dena kif inti għandek taf illi qed marbut direttivi tal-Unjoni Ewropea li titnaqqas it-tniġġis. Fl-istess ħin trid inti tiġġenera enerġija li tlaħħaq għad-domanda għandek fil-pajjiż, trid tiġġenera enerġija li ma tantx tqum il-flus, u s-soluzzjoni tal-gvern taf x'kien. Meta kien jaf l-indipendenzi aħna 100% fuq żejt, miflok naqqas fil-żejt x'għamel dan. Uża fuel oil ieħor. Biex jgħid li ħannaqqas it-tniġġis li hum ħafna flus iktar. Li fir-realtà wara ftit snin ukoll ma jkunx jiġi in-line mad-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Ifri li xorta wkoll se jkollna nagħmlu xi ħaġa oħra. Mela minn flok investa f'teknoloġija illi tuża l-gass li huwa nadif li wara kollox qablu miegħu. Għax anke l-esperti tal-Enemalta qalulu l-aspett kemm finanzjarju mill-aspett ta' dan. Fini x'għamel da? Dan ma nvestowx. Biex imma spiċċajna, bqajna niddependu minn fuq iż-żejt, baqgħu jiġru u jużaw iż-żejt, allura hemmhekk xi ħaġa ċara tonda, ċara tonda dal-affarijiet, ta' kif inti meta taf li hemm it-teknoloġija u mhux prototype ta' jifieri li kienet teġa' tintuża t-teknoloġija jifieri, għandek available il-gas. L-esperti li qabdu l-Enemalta stess kien qalulhom il-leħma jeret ngħid jiena, isma' għamlu gas pipeline. Mela meta inti għandek kollox, l-esperti jgħidulek li qabbadhom inti jgħidulek għamel hekk. Il-kabinet iddeċiedi li juża l-gas. L-esperti tal-Enemalta jgħidulek li tuża l-gas, mbagħad x'għamilt inti? M'għamilt l-ebda investiment xejn u użajt żejt ieħor li huwa expensive biex tapparsi li naqas ftit mit-tniġġis. Meta taf li xorta li dan mhux se jkun in-line mad-direttivi tal-Unjoni Ewropea aktar quddiem. Fejn hemmhekk joħroġ ċar illi dana għal xi skop ma sarx investiment. Sissa l-gvern għadu qatt ma spjega li x'biddel id-direzzjoni tiegħu u x'hekk. Il-gvern qatt ma jispjega. Il-gvern ma jispjega qatt. Il-gvern iġib skużi, jakkuża lilna fejmu dak li huma affarijiet żiena, jipprova jwaħħalhom fuqna, jipprova jgħid il-isma l-affarijiet huma tortana, aħna qed nispjegaw dak li spjegawlu. L-Enemalta, l-esperti tal-Enemalta qed ngħidu dak l-affarijiet u li qalulu l-esperti ruħu bħal leħmajer li għandu juża l-gas. Jifieri dan mhux aħna qed ngħidulu. Għax hemm din l-affarijiet jifieri għalhomlu l-esperti u dan ħallasna l-flus għalihom ta'. Għax aħna dal-gvern ħallas ħafna flus biex isuru studji. Mbagħad wara jsiru studji tfhom fuq l-iskaffa, ma nagħmlu xejn. U jekk toqgħod tara l-affarijiet mhux di biss di l-kwistjoni biss hemm fl-Enemalta hemm ħafna affarijiet deċiżjonijiet. Li jidher ċaru tont li d-deċiżjoni ttieħdet mhux l-aħjar interess tal-Enemalta jew taċ-ċittadin, għax hemm każi pereżempju jiena niftakar każ li meta jgħajm kwistjoni fuq iċ-ċilindri ta' gas, kontratt taċ-ċilindri ta' gas, il-Ministru minn flok qatt jisma' x'qed ngħid jiena illi hemmhekk il-kaxxa ta' Malta, il-pajjiż, weħel xi ġiex miljun lira kienu għax Maltin kienu dak iż-żmien jifieri, minn flok qatt jisma' biex jinvestiga, kien qed jgħid li int ma inti għandek x'interess qed tipprova tattjar xi ħadd. Meta wara r-riżulta illi dan it-tender ta' ċentral gas kien tajjeb kienu tajbin dawk iċ-ċilindri mhux kienu ħżiena. Spiċċa li spiċċa l-qorti mal-qorti t-Turkija u tilef ma nafx kemm il-flus. U spiċċa illi biex iċ-ċilindri tal-gas reġa ta' minn flok li dak li kienet li ħirħas tender, ta' li tender minn kien iktar u għaliex ta' jgħidu dak. Kien hemm raġuni għaliex. U għalhekk qed jorbtu kollox jorbot, allura bil-fors li tgħid anke din il-kwistjoni illi ma marx għall-gas. Meta tara kollox, lena Malta ara kollox, ara f'kull każ. Hemm ħafna każi lena Malta u li semma ħafna każi, kollha marbutin fl-aħħar l-anser jispiċċa. Isma', da xi ħadd qed idaħħal il-flus. Hekk jispiċċaw dejjem. Ħanaddu għar-reklami, eżatt wara ninaqdu ma' Daniel Mikallef biex nagħtu ħarsa lejn in-News Portals.